Ħaj, kif int? L-ewwel qed taqbiż dan il-video għax il-fitness u l-fat loss tiegħek li tantilek tixtieq ħajibdaw. Ejja mi. Il-vjaġġ tiegħek ħajibdaw mhux ma' mal-coaches biss, iżda ma' din il-familja ma' dawn il-membri illi bħalek jridu jitilfu x-xaħam u jitkomjaw. Għandok ċaw ċipa. L-ewwel li ħanamlu li ħansiruna fuq. U jekk naraw li hemm xi programm li jotta lik, ħanfehmuk dak il-programm u anka nlaqgħu ma' fejn inti ħadd tkun qed tibda tagħmel suċċess bil-ħajja ġdida tiegħek. Okej, mela issa nitkellmu fuq ix-xjenza wara dak li nagħmlu. Da jkun 20 minuta ta' weight ta' cardio exercise illi jibdew l-ewwel net warming up. Wara l-warming up nimxu mill-ewwel għal taħlita ta' full body exercises. Inħadmu l-muskoli kollha ta' ġismek biex inti taħraq ix-xaħam u tittonja f'qasir ħin. U nispiċċaw dak li jgħidulu cooling down u stretching biex bekk inkunu għamilna dak li hu xjentifikament magħruf bħala l-afterburn fejn inti tista' tkun qed tkompli taħraq ix-xaħam għal bejn 12 u 36 siegħa wara s-session. Il-fatt li jiena fil-mera issa qed nara daqsxejn iktar riżultat meta speċjalment nilbes qmies nara ħadd toqgħod li sew. Is-self-esteem tiegħi reġa' qed jola, thank God, thank you tal-familja ta' New Better Life għax nikkonsidraha bħala tieni familja tiegħi. Is-sessions tal-ġen, once li tidħol hawnhekk bħal speċi l-enerġija mal-ewwel tħossha u n-nies jilqgħu coaches professjonali joqogħdu miegħek u jtuk il-kuraġġ. Nofsija s-session hu effettiva ħafna, jiġifieri la tasbux għax nofsija tgħidu li mhux ħadd tgħaddew xi ħaġa. U hawnhekk bħal speċi anke uffiċċji tal-ta' parking anke biex tinħasel hawnhekk kollox hawn. Din teamwork, naħdu pjaċirek, nkunu maqudin, niġi jissu xi 5 darbiet u niġi minn Marsa Skala, nħossni tajba għalkemm naqal bot imma niġi għax il-coaches jagħmlulek kuraġġ. Il-ħinijiet huma vasti ħafna, jiġifieri ma tistax tgħid tilmissja waħda, ssib waħda l-oħra filgħodu flaxija. Nifsi ta' filgħodu għandek sa' 7 għaddejjin ħin kollu. Nista' nibbukja online u minn fuq il-computer. L-exercise tista' jagħmilhom kulħadd. Ir-riżultati dejjem tarahom, jiġifieri mill-ewwel session ħadd tarahom ħadd tħossok bl-enerġija b'kollox, u mbagħad ħadd tibda jinkoraġġewk u tibda waħdek bħal speċi, ma l-ewwel tħossok aħjar. Kienet inħoss li inti ġa mixja inqast u iktar ma jgħaddi żmien tibda tħossok qed tonqos, tibda tħossok komda fil-ħwejjeġ. X'titlef m'għandkom, x'tigwadanja għandkom hawnhekk. Nħares lejn il-mera u nħossni kuntent. Okej, inti u jien it-tnejn nafu dan il-video ħajspiċċa. X'kien jitlaq leħni mhux ħadibqa' tisma' dan il-messaġġ aktar. Għandek bżonn tieħu deċiżjoni issa. Diġà rajt ħafna minn dak li nagħmlu, l-għażla hija tiegħek. Is-session li jmiss, il-meeting li jmiss huwa fuqna. Niltaqgħu dalwaqt, nispera li nistgħu ngħinu.